Wara il-qorti ddikjarat illegali l-pool illi bena l-Ministru Ian Borg fil-villa tiegħu, il-Prim Ministru Robert Abela xorta qed jibqa' joħroġ għalih. U mhux talli mhux se jwarbu talli qed jiġġustifikah Abela jeżisti illi Ian Borg irid jiġi trattat bħal kull ċittadin ieħor. Kien il-ġimgħa illi għaddiet meta l-Qorti tal-Appell iddikjarat bħala illegali il-permess tal-Awtorità tal-Ippjanar mogħti lill-Ministru Ian Borg u lil martu biex jibnu pool fil-villa tagħhom li tinsab fiż-żona rurali ta' Santa Caterina fir-Rabat. Il-permess ħareġ waqt li l-Ministru Borg kien responsabbli mill-Awtorità tal-Ippjanar u kif iddikjarat il-qorti stess, il-Ministru kien konxju illi il-permess kienet jiġi kontestat quddiem il-qrati iżda xorta kompla bl-iżvilupp tal-pool. Meta appressat bid-domandi ta' Net News, il-Prim Ministru stess spiċċa ammetta li Borg uża permess minkejja li ma kienx konfermat mill-istadji kollha iżda minkejja dan Abela xorta baqa' jiskuża dak li sar mill-Ministru. Dwar Ian Borg is-sitwazzjoni hija li mhuwiex minnu dak illi jingħad illi Ian Borg bena pool mingħajr permess, il-pool imbniet permess validament maħruġ mill-Awtorità tal-Ippjanar u konfermat mit-Tribunal ta' Reviżjoni. Imbagħad dak il-permess ġie sussegwentement imħassar mill-Qorti tal-Appell kif nafu bil-sentenza illi tat il-ġimgħa li għaddiet. Issa naturalment il-każ ta' Ian Borg irid jiġi trattat bħal dak ta' kwalunkwe persuna oħra la b'mod iżjed rigorus u b'mod lanqas b'mod inqas rigorus iżda bl-istess mod kif jiġu trattati ċittadini oħra li jinsabu f'din is-sitwazzjoni li jiġifieri li jkollhom permess ta' żvilupp validament maħruġ kontra tagħhom, jutilizzawh minkejja ma jkunx għadu konfermat mill-istadji kollha, imbagħad naturalment irid jiġi trattat għalhekk dan il-każ kif jiġi trattat ħadd ieħor. Ġifieri se jibqa' hemmhekk il-Ministru għalissa. Il-pożizzjoni tal-Ministru diġà għatlek hija kwistjoni relatata mal-ippjanar u tiġi trattata mill-Awtorità tal-Ippjanar bl-istess mod li jiġi trattat ħadd ieħor. Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem insista li l-Ministru għandu jerfa' r-responsabilità politika u jirreżenja xi ħaġa illi mhux biss m'għamilx talli issa għandu l-barka tal-Prim Ministru illi qed jiddefendih.